From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla lil fideli tiegħek ferħ qaddis. U għatijena bla tmiem il-dawk li inti ħliss mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan, flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Ġakob ħareġ minn Birsaba u telaq lejn Ħaran. U wasal f'post sagru u waqaf biex jgħaddi l-lejl għax ix-xemx kienet niżlet. U ħa waħda mill-ħaġar li kien hemm u għamilha mħadda rasu u raqgħet f'dak il-post sagru. U ħolom u ra sellum wieqaf fl-art bil-quċċata tiegħu fis-sema u beda jara l-anġli telgħin u niżlin miegħu. U lemma il-mulej wieqaf ħdejh u dan qallu: Jien il-mulej, Alla ta' Abram, missierek u Alla ta' Iżak. L-art li int rieqed fuqha lilek nagħtiha u lil nislek. U jkun nislek bħat-trab tal-art, u int għad tinfirex lejn il-punent u lejn il-vant, lejn it-tramuntana u lejn il-nofsinhar, u jidbirku bik u bin-nisel tiegħek it-tribujiet kollha tal-art. Arani, jiena miegħek u nħarstek kull fejn tmur, u nerġa' nġiblek f'din l-art, għax jien ma nitilqekx qabel ma ntemm kull ma għedlek. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqda tiegħu u qal: Tassew hawn Alla f'dan il-post u jien ma ntbaħħx. U beża u qal: Kemmu tal-biża' dan il-post sagru, dan mhux ħlief dar Alla u dan bieb is-smewwiet. U Ġakob qam kmieni filgħodu u ħal ħaġra li kien qiegħed taħt rasu u waqqafha bħal plier. U sawwab iż-żejt fuq rasa. U semma dak il-post Betel, dar Alla, waqt li qabel il-belt kien jisimha Luz.
U Ġakob għamel weda u qal: jekk Alla jkun miegħi u jħarisni fit-triq li jinqbad u jipprovdili ħobż x'niekol u lbies x'nilbes u nerġa' lura bislima lejn dar missieri, Alla tiegħi jkun il-mulej u din il-ħaġra li jien waqqaft bħal plier tkun dar Alla u minn kull ma tagħtini nagħtik l-għexur. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali. Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien. Alla tiegħi jien fik nittama. Int li tgħix għall-ken tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għid lill-mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien. Alla tiegħi jien fik nittama. Għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħu jagħtik u taħt ġwen ħajħ tistkenn. Għax tarka u kurazza l-fedeltà tiegħu. Flimkien. Alla tiegħi jien fik nittama. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la ara f'ismi jiena nħarsu, u jsejjaħli u jiena nwieġbu, miegħu tkun fid-dwejjaq tiegħu. Flimkien, Alla tiegħi jien fik nittama. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu ered il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien resa lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxteħed f'riġlejh u qallu: binti s-sissa da kemm mietet, imma int ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa, għax bejn u bejn ruħha qalet: imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar li magħha u qalilha: għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal ant il-kap, Ġesu ra id-daqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: warbu għax it-tifla mhix mejta ma rieqda, u qabdu jiddieħku bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra, daħal, qabad id it-tifla u din qamet, u din l-aħbar xterdet ma dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qabdu jiddieħku bih. Dan huwa li naqraw lill-istorja mill-Evanġelu skont San Mattew li tirrakkontanna anzi żewġ stejjer flimkien. Il-fejqan tal-mara li kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm u il-qawmien għall-ħajja ta' din it-tifla tal-kap ta' wieħed mill-kapijiet. Ħanaraw ftit din il-ġrajja u nħarsu lejn dawn in-nies li resqu lejn Ġesu kif ukoll lejn Ġesu nnifsu. L-ewwel nett dan wieħed mill-kapijiet illi mar ikellem il-Ġesu nxteħed f'riġlejh u qallu: binti s-sissa da kemm mietet imminti ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Naraw f'dan il-missier l-imħabba kbira lejn bintu li rid jagħmel minn kollox
għalija u l-fidi li kellu f'Ġesu għaliex mar sabu u meta nxtieħed f'riġleħ ma qallux ejja forsi tista' tagħmel xi ħaġa, qallu ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Ara x'fidi. Imbagħad għandna din l-istorja li tidħol isha fin-nofs. Mela Ġesu mar warajh biex imur għand din it-tifla tiegħu, imma f'daqqa waħda kien hemm mara illi kienet ilha snin dbati u din irraġunat hekk. Qalet imqari jekk immiss il-libsa tiegħu infiq. U fil-fatt messet tarf il-libsa tiegħu. Ara x'fidi il-mara li qalet tant huwa bniedem speċjali dan li qasem malfejn ikolli l-opportunità li nkellmu nispjegalu minn xi xaddejja imbagħad ifejjaqni biżżejjed immiss il-libsa tiegħu. U fil-fatt Ġesu hekk qalilha il-fidi tiegħek fejqietek. Kemm hija sabiħa meta naraw dawn it-tnejn min-nies, wieħed li huwa kap, wieħed mill-kapijiet, għat-tifla tiegħu. U l-oħra li hija mara li qasna fuq isimha hawnhekk imma ordinarja illi resqet biex Ġesu jfejjaqa. Ħanħarsu lejn Ġesu. U dejjem naraw Ġesu mimli imħabba, kompassjoni u lest biex jgħin lil kulħadd. Kemm jekk ikun wieħed mill-kapijiet għal bintu, kemm jekk tkun mara l-insertat hemmhekk u fiċċitu biex tfiq. Għandu dejjem din il-qalb mimlija ħniena u mħabba lejn kulħadd. U anki il-mod kif l-Evanġelju jispjega dawn il-mirakli li għamel Ġesu, illi il-dilmara li missitlu tarf il-libsa u għalila għamel il-qalb, inkoraġġija. Rrid u li jiltaqa' magħha biex jgħidilha il-fidi tiegħek fejqietek u jfejjaqa. Imbagħad anke meta narawh illi kif kellmu wieħed mill-kapijiet fuq bintu mar mal-ewwel mad-dixxipli tiegħu u meta daħal hemmhekk l-ewwel ma għamel Ġesu huwa li ried il-kwiet mhux il-ħafna storbju li kien hemm folla nies jagħmlu storbju sħiħ jgħid l-Evanġelju. U għalhekk qalilhom it-tifla mhix mejda ma rieqda. Jiġifieri hemm diġà indikazzjoni ta' dak li se jagħmlu. Dew jiddieħku bih allura keċċihom il-barra u baqa' waħdu mat-tifla. U l-Evanġelju jgħid abatit it-tifla u din qamet u ta' il-ħajja mill-ġdid. Kemm hu sabiħ meta aħna nintebħu li dan mhumiex biss ġrajiet tal-passat imma ġrajiet li juruna minnu Ġesu għalina llum. Ġesu huwa dak li jimpurtah minna. Kulħadd, kull persuna hija importanti. U lilna jixtieq jgħinna. Għandna nieħdu l-eżempju ta' dan il-kap u ta' din il-mara li mmorru leħ u nitolbuh. Inresqulu it-talbiet tagħna, konvinti li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. U għandna wkoll dan l-Evanġelju jagħtina l-messaġġ sabiħ, għandna nieħdu l-eżempju tiegħu.
bil-mod kif aħna mbagħad nittrattaw lin-nies. Ħalli aħna wkoll man-nies mal-oħrajn inkunu nies ta' mħabba, ta' kompassjoni, li lesti nieqfu magħhom fid-tbatija u nagħmlu minn kollox biex ngħinuhom bħalma għamel Ġesu. Aħna niltaqgħu ma' diversi nies li jkunu għaddejjin minn tbatija minn uġieħ u għandna nagħmlu minn kollox biex fejn u possibbli ifiequ, imma fejn mhux possibbli jfiequ itaffu l-uġieħ. Dejjem minn kollox biex jittaffa l-uġieħ, noqtlu l-uġieħ, mhux il-ħajja tal-persuna. Bħalma jallimna Ġesu. Nuru tas-sew ma' min dibati, imħabba u kompassjoni vera. Resqu issa tal-bit tagħna lill-Alla li dejjem jagħtina dak li huwa taġid talina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej inqessulek quddiemek il-bżonnijiet tagħna dak kollu li għaddejjin minnu biex inti tgħinna speċjalment fil-mumenti ibsa ta' ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali u reliġjuża u biex tieqaf ma' saċerdoti reliġjużi tgħinhom jgħixu b'fedeltà u b'imħabba l-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom ġisptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna jkollna dejjem rispett kbir lejn il-ħolqien. Li narfu li bl-għażliet tagħna se ngħinu biex il-ħolqien inħarsuh kif irid il-mulej jew inkella nirrovinawh. U għalhekk biex il-mulej jagħtina l-erf ħalli aħna dejjem inħarsu l-ħolqien nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-gwerer, tal-vjolenza, kif ukoll dawk li jmietu dan l-aħħar ukoll f'diżastri naturali, nitolbu biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed tagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għaffrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi.
la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fija. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Għen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk Mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta li napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Noffru dan il-rożarju llum għas-saċerdoti jew reliġjużi li jħossuhom waħedhom jew li għaddejjin minn diffikultajiet biex isibu l-għajnuna li għandhom bżonn. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma' talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna, u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern, u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sien Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħala ma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera wih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u l-teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija.
itlob għalina, imqatsa Alla, itlob għalina, imqatsa 17 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistaq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistaq kull qima, itlob għalina, xebba li tistaq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħol ilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija li l-ekalla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbiro Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluglu jistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.